Il-Partit Nazzjonalista se joffri il-bidla li l-poplu kien qed jistenna. Dikjarazzjoni li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għamel waqt il-mass meeting tal-Indipendenza. Nistedinkom tinaqdu miegħi. Ejja nkunu il-bidla li rridu n-nies. Nistgħu nkunu il-bidla li rridu n-nies. Ejjew ninaqdu biex nagħmlu lill-Partit Nazzjonalista il-bidla illi hemm bżonn. Dan huwa l-appell tiegħi lilkom li qegħdin hawnhekk, lilkom li qegħdin issegwuna minn djarkom, lilkom illi tridu taraw pajjiż immexxi aħjar, lilkom illi tridu il-pajjiż immexxi b'serjetà. Simon Busuttil qal li t-triq il-qudiem issa-hi li l-Partit Nazzjonalista jibda joffri li jkun gvern alternattiv. Meta jien inkun Prim Ministru, il-gvern se jgħidlek il-verità u mhux jikdiblek. Il-gvern se jippubblika il-kuntratti pubbliċi kollha illi jiffirma. Il-gvern imexxi ġlida kontra il-korruzzjoni u mhux iħalli lil min bil-subajh. Simon Busuttil qal li dan hu gvern tal-ħabi u l-korruzzjoni u allura l-Partit Nazzjonalista se jkun it-tarka tal-poplu. Taċċettawx li tgħixu fil-biża'. Ftakru illi l-Partit Nazzjonalista huwa it-tarka tagħkom. Ftakru illi kull min isofri jew se jsofri il-ġustizzja bija Prim Ministru se nara li ssir ġustizzja miegħu. Il-gvern ta' Joseph Muscat falla għax tali l-pajjiż bidla għall-ar fis-saħħa, l-ambjent, it-traffiku u anke fis-sigurtà ta' pajjiżna. Il-weekend illi għadda f'Paċeville kien hemm attakk vjolenti ikraħ. Ara kif tista' tlaħħaq biex iżżomm l-ordni f'Paċeville kollu berba pulizija biss. Immara l-Prim Ministru. Il-Prim Ministru ikun imdawwar b'6 jew 8 pulizija. Ma jmurx missuh. Għandu aktar pulizija miegħu għalih innifsu milli għandu għaż-żgħażagħ tagħna f'Paċeville. Il-gvern falla għax il-poplu qed iħallas prezzijiet għolja għal petrol u diesel minkejja interconnector u power station tal-BWSC li jagħmel gvern nazzjonalista. Taf xi ngħid? Għaddew 2 u nofs u għadhom jiftħu il-proġetti tal-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li Simon Busuttil wiegħed ħidma li twassal għar-rebħ. Illum nilqa' fostna nies illi fl-aħħar elezzjoni ivvutaw lill-Partit Laburista. Dawn qed jingħaqdu magħna u magħhom ser jiżdiedu eluf kbar oħra. Aktar u aktar nies ser jingħaqdu magħna. Żgħażagħ li se jivvutaw għall-ewwel darba, nies li konna tlifna, nies li kienu mal-Partit Laburista. Waqt id-diskors il-kap tal-Partit Nazzjonalista irrefera għal numru ta' suġġetti oħra fosthom il-bżonn ta' soluzzjoni għall-immigrazzjoni u r-rispett lejn l-ambjent u l-kultura tal-pajjiż. Simon Busuttil itemm bistedina għal poplu Malti Wawċi. Ġimgħa wara ġimgħa qed inkomplu nirbħu il-fiduċja tan-nies. Xahar wara xahar qed inkomplu nagħmlu differenza. Iva, veru hija triq twila u hija triq ibsa, imma qegħdin fit-triq tajba u aħna ma naqtaw qalbna qatt. Nafu li nistgħu naslu bħalma dejjem wasal il-Partit Nazzjonalista. Naslu għal Malta, naslu għal Maltin. Viva Malta indipendenti!